15 l-NGO u diversi residenti resqu appell kontra l-proġett kontroversjali CenturyLink li se jkun qed jeqret 50,000 metru kwadru ta' art agrikola. Dan apparti l-qerda ta' 20 ta' siġar mir-rotta li fija se tinbena il-bypass il-ġdida li tgħaddi minn Ħattart. L-appell jitlob sabiex jiġi sospiż kull tip ta' xogħol minħabba li fl-applikazzjoni għal proġett ġew injorati l-ħsarat li jistgħu jsiru fuq binjiet storiċi u nkissru diversi policies. Issemma kif Infrastructure Malta għandha track record li taqbad u tibda xogħlijiet mingħajr ma jkollha il-permessi neċessarji u għalhekk l-appellanti qed jinsistu li jieqaf dan l-abbuż u verament jittieħdu deċiżjonijiet għal ġid tas-saħħa tar-residenti li jkunu sostenibbli u li jħarsu l-ambjent. L-appell tressaq mill-Bicycle Advocacy Group, Dillard Helwa, flimkien għall-Ambjent Aħjar, Friends of the Earth Malta, Ramblers Association of Malta, Greenhouse, Movement Graffiti, Malta Youth in Agriculture Foundation, flimkien mal-Arf Kassar, Malcolm Vella Haber, Edward Mallija, Stephen Paċ, Cristino Antonio Sherry, Adrian Mallija u John Camilleri. Minkejja l-kritika ħarxa u li iktar minn 1000 persuna protestaw kontra l-erda ambjentali li se jġib miegħu dan il-proġett ta' CenturyLink, il-Ministru Ian Borg kien ikkonferma li se jibqa' għaddej bil-pjani tiegħu. F'dik it-triq illi jena ninżel u nitla' minna 3-4 darbit kuljum għal 33 sena li kelli, rajt siġar imutu, siġar jitqaċtu. Kienu diversi nies anke fuq il-medja soċjali li appellaw lill-awtoritajiet biex verament jisimgħu il-karba tan-nies kontra dan il-proġett.